Merħba lura tieni episodju mill-programm Zona Mondjali. Mija jellum għandi l-Andrew Zarb, l-ewwel nixtieq nibda Andrew, kif inti? Jena tajab ninsab, wejn, grazzi. U inti? Ninsab tajjeb ukoll. Ħa nibdew lura ma nqogħdux induru mal-lewża, ejja nibdew bir-riżultati li kellna fit-tieni ġimgħa. Jekk id-direzzjoni tista' tina l-op li kellna. Mela, ġo gruppa kellna il-Qatar jitilfu 3-1 kontra is-Senegal u l-Olanda tispiċċa fid-drota 1-1. Ġewwa grupp B kellna sorpriża fejn l-Iran rebħu 2-0 kontra l-Wales u l-Ingilterra jispiċċaw fid-drota 0-0 kontra l-Amerika. Fil-grupp C kellna il-Polonja teleb lill-Arabja Sawdija bl-iskor ta' 2-0 u kif ukoll l-Arġentina teleb lil Messiku bl-istess skor ta' 2-0. Ġewwa grupp D rajna lil Franza diġà jgħaddu għal fażi li jmiss b'rebħa ta' 2-1 fuq id-Danimarka u l-Awstralja jirbħu l-ewwel lagħba tagħhom mill-2010 kontra t-Tunezija bl-iskor ta' 1-0. Il-grupp li jmiss, grupp E, kellna lil Costa Rica teleb lil Ġappun bl-iskor ta' 1-0 u l-Ispanja jispiċċaw fil-draw ta' 1-1 kontra l-Ġermanja. Ġo grupp F, il-Marok taħsat lil Belġju bl-iskor ta' 2-0 u l-Kroazja telimina lil Kanada mill-fażi tal-gruppi bl-iskor ta' 4-1. Fil-grupp G kellna lil Kamerun tispiċċa b'draw ta' 3-3 kontra s-Serbja u l-Brażil jgħaddu wkoll awtomatikament għal fażi li jmiss b'rebħa ta' 1-0 kontra l-Iżvizzera. L-aħħar grupp H, kellna lil Korea t'isfel titlef 3-2 kontra l-Ghana u l-aħħar logħba li kellna kienet il-Portugal teleb l-Urugwaj bl-iskor ta' 2-0. Jekk nibdew minn grupp A, naħseb kellna sorpriża fisem l-Iran li jerbu l-Wales bl-iskor ta' 2-0 u Andrew ikolli nistqar li Wales kienu diżappuntanti sissa. Iva, l-għonet nirringrazzjakom tal-istedina l-lejla. Ġewwa grupp B, Iva, rajna sorpriża li l-Iran rebħu mal-Wales u żgur li kienet sorpriża. L-għonet l-Iran għaraw tkaxkira kontra l-Ingilterra fl-ewwel logħba. U tieni ħaġa l-Wales kontra l-Amerika kienu għamlu biżejjed biex jiksbu d-draw għalija, naħseb kien ħaqhom. Jien ipretendejt li l-Wales jelbu lill-Iran, naħseb bħal ħafna nies hemm barra, minflok l-Iran mid-dera ma tantx rajt mill-logħba ikolli nammetti l-Iran kien ħaqhom jirbħu Wales spiċċaw b'raġel inqas għax tkeċċilhom il-goaler lejn l-aħħar. U mbagħad l-Iran sabu żewġ goals fl-aħħar net u vera fl-aħħar net. Sabu ġiex goals fi 98 minuta u goal ieħor fil-100 minuta tal-logħba. Mela. U issa għandhom ċans qawwi biex jgħaddu għal fażi tal-knockout stages. Eżatt, jiddependi kif imorru fil-logħba kontra l-Amerika għax hekk inħarsu lejn gruppi bħalissa l-Ingilterra tinsab l-ewwel post b'4 punti. L-Iran tinsab it-tieni 3 punti u mbagħad l-Amerika din ġiex punti Wales punt wieħed. Jiġifieri suppost jekk l-Iran jiksbu draw kontra l-Amerika ikollhom ċans kbir li jgħaddu għal fażi li jmiss. Sakemm ma jirbħux il-Wales. Ovvjament sakemm ma jirbħux il-Wales, għax imbagħad bil-goal difference Wales jerbu lill-Iran. Wales jerbu lill-Iran, però minkejja li jekk nimxu għall-Ingliżi issa, minkejja li l-Ingliżi kellhom logħba id-diżappuntanti wkoll kontra l-Amerika fejn il-lob kien boring u predictable għall-aħħar
Użur. Xorta waħda nemmen li għandhom jelbu din l-sfida li għandhom kontra Ekku, Wales. u anka jekk vera jitilfu irridu riżultati kraħ kważi, irridu jisofru riżultati kraħ biex ma jgħaddux għal fażi li jmiss, u naħseb Iva l-Ingilterra suppost huma kapaċi biex Iva jelbu lil Wales għada, ma Wales mhumiex faċli ħajkunu motivati ħafna jirbu kontra l-Ingilterra l-ewwel net. Wales fl-aħħar mill-aħħar għad għandhom ċans jgħaddu tqila kemm tqila. U t-tini ħaġa l-Ingilterra għalihom avversari eterni u tista' tgħid, jiġifieri mhix se tkun faċli għall-Ingilterra imma bil-mentalità tajba nemmen li iva l-Ingilterra għandhom jelbu l-Wales u f'dak il-każ kieku jirbu l-grupp. Grupp ieħor interessanti li wieħed għandu jżommajna fuqu huwa grupp ċe wkoll. Kif issa l-Arġentina reġgħu daħlu biċ-ċans li jitlu, hekk kif Messi jerġa' jsalva lil pajjiżu naħseb il-logħba li għaddiet. Ekku, x'gol sabiħ għamel trid tgħid. Il-gol kif irnexxielu jdaw finish perfetta, kif irnexxielu jsib dik il-movement żgħira biex joħloq dik iċ-ċans ukoll għalija jurik li da elite player fl-aħħar mill-aħħar u li hu. U mbagħad it-tieni gol ma nsemmux kemm kien sabiħ ukoll Il-tieni gol Enzo Fernandez jidir li jismu. Allura Iva, żewġ goals sbieħ. Issa naħseb fit-tieni ħaf l-Arġentina kienu tiebu u kien ħaqqhom ir-rebħa. Messiku ma tantx impressjonawni, kolli nammetti f'dal ġiex lobit minn naqra li rajt tagħhom, rajt il-logħba ta' sibt u rajt biċċa mill-logħba ta' nhar tlieta. Ma tantx deru li kien ħaqqhom jirbħu. Jidher li l-Messiku għandhom problemi fl-attakk għax il-grinta żgur hemmhekk qiegħda. Ekku. Però l-ewwel 11 ma tantx għandhom talent li kapaċi. Ma domx li kienu naħseb. Ma domx li kienu li hemmhemmx dak il-goal scorer li jista' isalvhom għalkemm Lozano joġobni ħafna. Naħseb il-fatt li Raul Jimenez tilef ħafna game time. Fil-fatt aqqas bdieħ. Eżatt, aqqas bdieħ, naħseb huwa żvantaġġ għal Messiku għax tilfu. Żuru, għalija l-aħjar attakkant tagħhom. Eżatt, tilfu l-aqwa attakkant tagħhom. Is-Saudi Arabia għandhom ċans qawwi għaddu għalija. Għalija rrid ngħid la qed nitkellmu dwar Saudi Arabia, l-Arabja Sawdija, kienu sfortunati ħafna biex tilfu mal-Polonja rajthom jien nhar is-sibt, kważi bil-kemm kien ħaqhom jitilfu fil-fema tiegħi. Żballa t-tieni goal swihom Ares. Kud midfielder tagħhom tagħmel żball. Ekku tilef kontroll. Ekku, u l-ewwel goal ħadmu sabiħ. Fallew penalty is-Saudi Arabia. Irridu niftakru dik. Ġifieri Saudi Arabia żgur ma narmihomx kontra l-Messiku. Le, għandhom ċans għadhom biċ-ċans. Dak il-impressjonani, Però coach tajjeb. Li kont se ngħid il-Polonja fit-tieni ħaf, fit-tieni taqsima tiebu. L-Arabja Sawdija. Iżda bħal mettint xorta waħda jkolli nisqal li l-Arabja Sawdija kienu sorpriża ta' din it-tazza tad-dinja. U minn hawnhekk ikolli nsemmi li l-coach tagħhom Harvey Reynolds li din il-ġimgħa rajt biċċa video tiegħu bit-team talk jaqgħu. It-team talk ekku. Iva rajta. Kontra l-Arġentina. Jidher li huwa coach professjonali dan. Użur. Jekk inħarsu jien il-karriera tiegħu, min kell li qatt ma kien magħtin tajjeb insemmu li rebaħ it-tazza tal-Afrika l-2017 ma l-Ivory Coast. Iżda bħal mettinti l-ura fl-2012 b'rebaħ l-Africa Cup of Nations biz-Zambja li kienet sorpriża kbira li ma tantx nagħtu każ għax. Ekku.
U anke fl-aħħar World Cup kien il-coach tal-Marok vera spiċċaw punt wieħed biss minn 3 logħbiet f'grupp fejn kellhom Spanja, Portugal u Iran. Imma jiġifieri punt ma għalix l-istorja kollha kienu sfortunati biex spiċċaw punt biss u l-aħħar post. Naħseb mhux qed ngħidlek kienu ħajgħaddu żgur imma naħseb kellhom fej forsi jiksbu rebħa waħda u jagħtu kedda, jiġifieri taw kedda kbira. Nistenna li ħarveren dwar għad-dittazza tad-dinja ma nqogħdux bi kbirek jispiċċa ma' xi tim forsi fil-Premier League min jaf. Min jaf. Ħajkunu għat ifittxuh. Palma ukoll ħajfittxu li Saudi Arabia ħajkunu din ifittxu il-winger tagħhom għal Dawsari li fit-tazza tad-dinja inħobb inħares lejn players li forsi ma jkunux imsemmin, per eżempju fl-2014 għana James Rodriguez. Din is-sena naħseb importanti nżommu għajnejn fuq dal-winger li koll nisqar vera laqatni jena. Iva, veru, kien wieħed mill-aħjar players, sa. Laqat nsemmu Marok, semmejtlek il-Marok, qabel dawk sorpriża żgur il-bira. Ġeja li jom, Iva, Fil-fatt naħseb niftħu il-pjattaforma li jom, naħseb. Il-Marok, l-ewwel ħaġa li ħanet nibdew bit-tim li jor il-Belġju. Jiena qatt ma kont nistenna li l-Belġju imorru tajjeb dit-tazza tad-dinja, għandhom skwadra speċjalment fuq wara. Antikwat kważi. Anzjana, għandhom il-Alderweireld li minkejja esperjenza importanti fuq wara għandek bżonn jisom deru ma tantx kellhom pace biżejjed fuq wara ma kienx hemm dik ħaġa żejda li forsi tkun tista' tgħinhom fid-diviża għax għalija difensur modern għandu ikun wieħed fast. Sfortunatament id-diviża tal-Belġju ma setax tlaħħaq mad-diviża tal-Marok u kien hemm ċans li l-Marok kellhom ċans li l-Marok jiskuraw aktar minn ġiex goals, fil-fatt kellhom gowl mħassar. Gowl imħassar, eżatt. Ekku. U nixtieq nsemmi min-naħa tal-Marok il-plejer li skurja l-free kick Sabiri. Huwa plejer li inħoss li huwa sottovalutat ħafna jekk kull min jara s-serja jista' jifhimni. Is-Sampdoria kollu nisqana sa put Luka players li jilab bil-qalb magħhom huwa dal-plejer fil-fatt. X'taħseb minnu? Kien veru tajjeb il-bieraħ u Sampdoria fil-fatt is-sena fis-serja qegħdin batuti ħafna, fil-fatt jidir li jinsabu it-tieni mill-aħħar. Tielet mill-aħħar, skużani. Jiġifieri da wieħed mill-aħjar players tim veru fjak, jiġifieri jekk ikompli impressjona naħseb speċjalment jekk jaqgħu is-Sampdoria dis-sena naħseb imur ma' tim aħjar jerġa' da. Almenu. Ekku bħala U Ziyech għalija, issa Ziyech huwa proven imma l-bieraħ kien tajjeb ħafna. Ekku kont niftaħ paġna fuq Ziyech issa jiena Milanist, jiġifieri diġà kien hemm min beda jgħid li forsi Ziyech jista' jiġi magħna ilu fuq sena jissemma naħseb, però naħseb ma tkunx idea ħażina kieku nġibuh għax impressjonani. Ekku, so ma' Chelsea għatma vera, stabili xaruħu, bej taqlib ta' ħafna coaches, u bej sistemi differenti, u bej forsi ma kienx l-aħjar tijaw, ma rajniex l-aħjar tijaw, isna għatma rajna l-aħjar ta' Ziyech fil-Premier League, ħassejt jena. Fatti, kien se jitlaq sa fejn għafjen, u ma bat embaqa sa fejn immemmadu. Kien imsemmi li jitlaq da s-sajf, jitlaq b'self jew xi ħaġa, immemmadu, u l-biraħ kien veru tajjeb. Issa jem miftupa ejja marru għattimijiet li diġà għaddew għal fażi li jmiss. U la qed insemmu semmejna l-Marok ġas biex infakrek l-standings ta' dan il-grupp. Belġium qegħdin f'fażi ta' dwar dajjef. Il-Belġu ħajkollhom konfront dirett kontra Kroazja. Eżiet insemmi għadi, grazzi Andrew għax. Il-Kanada diġà nqalgħu. Ekku.
bla punti. Pero ħajkolna konfront dirett bej Belġu u Kroazja. Ekku, Namel il-Marokk għamlu biżejjed biex jgħaddu. Ma narax għalfejn għandhom jitilfu l-punti kontra l-Kanada. Pero Belġu u Kroazja ħatkun logħba interessanti ferm, ħatkun diffiċli ħafna Belġu u Kroazja dawk hemm ġejjin mir-rebħa ta' tajba. 4 u l-Kanada u Li naħseb laqqas kienu orrur għall-aħħar il-Kanada minkejja li m'għandhom l-ebda punti. ma kienux żien, għalek, speċjalment u l-logħba Ekku, kontra l-Kroazja batew. batew, Iva. Zbalji, swewhom naħseb Kanada li kienu naqra neqsin minna mill-copyright. Meta jiġu lej l-aħħar, lej il-final third, jew l-aħħar pass ħażin, jew il-finishing mhux tajjeb, jew idumu jaħsbu għawis biex jixxutjaw, so ma kienx hemm dak il-composure, right, jiena. Jidher li huwa tim forsi li ma tantx għandu esperjenza fit-tazza tad-dinja. Qabel ma morru għat-timijiet li diġà għaddew għal fażi li jmiss, kellna kumment minn Brady Buġeja insella minn hawnhekk. Fil-fema tiegħi Marokk u Kroazja ħoqhom jgħaddu mill-grupp. Għadna kemm niddiskutuha issa stess, Brady, Il-Marokk naqbel miegħek li ħaqhom jgħaddu. Mill-Kroazja irridu naraw xi sarfu kontra il-Belġju. Kontra l-Marokk, għalkemm ma rajtix ma tantx impressjonaw, iżda kontra l-Kanada deru jisom kif kienu lura fl-2018 meta kienu waslu għal finali ta' dik it-tazza ta' dinja tiftakru. So, għanna kommenta li Andrew minnaħa tal-editur Antonello Vela. Jistaqsik xi tgħidlu fuq Franza, x'persentaġġ tagħtihom li jżommu t-tazza f'Pariġi. Mela għandna dal-kumment nistgħu nibdew bl-ewwel tim li diġà għadda għal fażi tal-aħħar 16. Xi tgħidilna? Ara, sissa kisbu żewġ rebħiet minn żewġ logħbiet, Franza, Mbappé nhar is-sibt ibrilla tista' tgħid u salvhom prattikament ġabrhom minn xarhom biex rebħilhom il-logħba. Naħseb Franza sissa ma nafx kemm għadna ma nasibx li għadna kemm rajna l-aħjar tagħhom sissa. Ma nafx kif tħossha inti, ma jiena ħoss li għatu għandhom an extra couple of gears to find Franza. Isek taf li għandhom dik l-abilta jkunu aħjar mill-li huma sissa imma għadhom ma urewix. Żgur ma neskludix li għandhom ċans jirpu tal-World Cup, iżda naħseb għadu kmieni biex tajt li huma favoriti u ma naħsibx li huma favoriti f'dan l-istadju. Għazzi, ma naħsibx li huma favoriti, iżda speċjalment l-logħba impressjonaw. Iva, kontra l-Awstralja kienu tajbin ħafna. Kontra l-Awstralja kienu tajbin, u issa kontra Danimarka ngħidu l-verta ġew kontra tim iktar. Danimarka stabiliti u Ekku. fost timijiet Ewropej mhumiex tim fqir, saħħa li għandhom punt biss minn żewġ logħbiet, imma Iva, u Franza, ifimni, il-fażi tal-gruppi naħseb qatt min tara l-aħjar ta' kull tim fl-aħħar mill-aħħar, l-aħjar, dejjem isu hemm dak il-5% extra li t-tajbin juru ilek fil-fażi tan-knockouts naħseb u naħseb Franza għandhom dik il-kapaċità juruna dik in-naqra oħra fin-knockout stages li bija jistgħu jaslu sal-finali jekk mhux anke jirbħu. Kiku kolli ngħid għal-favoriti ta' tazza ta' dinja minkejja li għadu kmieni xorta waħda ngħid il-Brażil għandhom iktar talent fuq il-karta batew biex jiskurjaw kontra l-Iżvizzera, l-Iżvizzera impressjonawni bid-diviża tagħhom iżda l-aħħar mill-aħħar il-gol ta' Casemiro kien biżżejjed biex
it-tim tal-Brażil jgħaddi għal-fażi li jmiss. Iva, l-Brazil naħseb naqbel miegħek li huma jekk ikolli nxaqleb lej tim li huwa l-favorit, sissa naħseb il-Brazil li għandhom sissa huma l-Brazil sempliċi qed iżommu ħafna l-ballun fil-lob, ma jagħtux l-opportunità għall-avversari ikollhom iċ-chances sissa, u sissa labu ma' żewġ timijiet li huma sodi mhux ma tajtx huma fjakki, Svizzera u Serbja, jiġifieri għandhom dik il-kontroll, sissa vera batew biex jiskurjaw ma jekk għandek difiża soda, għandek nofs ix-xogħol kważi. Tista' tgħid. Ekku, u l-Brażilja għandhom vera tajjeb. U bil-mod il-mod tkompli titjieb u trid. Ekku, li jekk li kontent fuq il-Brażil tista' tgħid għandhom ġiex timijiet. U żgur Li għandhom kapaċi depth. li kapaċi jirpu l-tazza tad-dinja bihom għandek players bħal Anthony ikun fuq il-bank. Jew Bremer, għadna qasrajnieh Mela, biex tara il-kwalità li għandhom. Bruno Guimaraes ta' Newcastle. Gabriel Jesus, l-attakkant li Redikola. jilab li jilab għat-tim li qed fl-ewwel post tal-aqwa lig fl-Ewropa ma jibdix għal Brażil biex tara l-kwalità li għandhom. U żgur, Torik. Incredibbli. Għandhom il-goaler, it-tieni goaler tagħhom fuq il-bank. Ederson. Ederson, mal-Manchester City li huma fost l-aħjar timijiet fl-Ewropa. Laqqas jibda mal-Brażil biex nara kemm hemm depth. Sa mhux qed tinnaqqas mill-mertu ta' Ellison imma Torik għandhom depth kemm trid jekk vera iriduha fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri għall-aħħar eżatt ikollhom xi injury f'post. Neymar laqgħet isemmi injury. Neymar. Illum la Rodrigo għandiku. Neymar mistenni jerġa' jirritorna fil-fażi. Kontra l-Kamerun? Fl-aħħar 16 sew. Fl-aħħar 16 mistenni jerġa' jirritorna. La tinsemmu il-Brażil issa nistgħu nsemmu l-aħħar tim li diġà għadda. Li huwa il-Portugal li ngħidu l-verità. Mhux ħanejt li ma impressjonawniex, però bej Franza, Brażil u Portugal ħanejt li huma l-inqas favoriti minn daw it-tliet timijiet biex jirbaħ it-tazza tad-dinja. Għandhom kwalità wkoll il-Portugal. Jiena narahom għandhom kwalità tal-bliħ, imma narahom il-coach. Ma joħroġx l-aħjar tagħhom. Li ma joħroġx l-aħjar tagħhom. Simili tal-Arġentina għandhom il-kwalità, però il-coach ma joħroġ l-aqwa minn tagħhom għax bħala squad depth għandhom bħal Brażil, pereżempju, għandek li Rafael Leao jkun fuq il-bank, għandek li Renato Sanchez ġieli qas jibda wkoll, jiġifieri kwalità hemm. Biex ma nsemmux l-ewwel 11 għandek player bħal Cristiano Ronaldo bid-disgwit kollha tiegħu li kellu mal Manchester United. Bruno Fernandes li llum skorja iż-żewġ goals għal Portugal. Jiġifieri kwalità hemm Ruben Dias fuq wara. Il-goaler Diogo Costa minkejja kemm jieħu riski waqt il-lob. Jiġifieri kwalità hemm qiegħda, imma narahom huma dal-coach narah kawt ħafna kif jilgħab bil-Portugal. Isu jizomhom ġogaġġa hekk bil-mod ta' kif jilagħbu, isu ma jħallihomx jesprimu lilhom infushom bl-aħjar mod. Biss però naħseb kien ħaqhom ir-rebħa lejla, naħseb kienu aħjar mill-Urugwaj. L-Urugwaj s'issa għalija kienu L-Urugwaj jekk bħalma taraw fil-grafika qegħdin l-aħħar post fil-grupp. U żgur bil-goal difference. Jiġifieri l-Urugwaj kienu diżappuntanti. Issa għandhom l-aħħar logħba sorry kontra l-Ghana. Kontra l-Ghana. Din il-logħba kontra l-Ghana jekk tiftakru sew rajnija lura fl-2010. Mela. Fejn kellna moment naħseb kulħadd jiftakru ta' Suarez fejn iddeċida jsir goaler u tista' tgħid salvhom, Tista' tgħid. Nasa kienet l-iktar karta ħamra importanti fl-istorja tal-futbol. U żgur, għax fil-fatt mbagħad kienu fallew il-penalty
li riżulta minn dak l-azzjoni u bat l-Uruguay nexxilhom jgħaddu bil-penalty shootout. Għawek għanna kommenti, għawek għanna kommenti għor minna ta' Ronald Stadni, best four jgħiduna l-iktar favoriti biex jirpu d-tazza ta' dinja huma Spanja, Brazil, Franza u anke jinkludi il-Kroazja. L-onet grazzi tal-komment. Spanja u kol ma semmenjawx sissa. Veru. Għal-kem għadhom għaddewx automatikament kont Inkun ix-xokjat jekk ma jgħaddux, jekk inkunu onesti. Fil-verità l-unika mod li ma jgħaddux jekk Costa Rica jekk huma jitilfu u jirpu l-Costa Rica għax il-gol differenza Spanja għala kemm hu b'saħħtu. Il-gol differenza Spanja Issa għandhom punt ieħor fl-aħħar mill-aħħar. plus 7. Ekku. Spanja għandhom biex jgħaddu. Ekku. Dik naħħas it-timijiet l-oħra Brazil u Franza, iva. Għattejnijom, diġa semmejnijom. Għandhom ċans. Il-Kroazja interessanti għax. Naħseb għadna ma ħadniex kejl tagħhom tajjeb biżejjed. Eżatt, minkejja nasab li huma tim tajjeb il-Kroazja. Ma naħsibx li għandhom dik xi ħaġa li ma nistennihomx jirpu kontra l-Brażil, però ħaġa għadu l-nejx fil-Kroazja għandhom ħabta ikunu għadma jibsa għall-akbar timijiet. Iva. Ġviri, naħseb għatna rridu narawhom mal-Belġium. U naħseb il-round tal-aħħar 16 itina kejl aħjar. Jiena naħseb tibda vera ta' l-aħjar timijiet wara il-round tal-aħħar 16 għalija. Tibda tajt dak it-tim vera b'saħħtu li tajt għandu dik xi ħaġa biex iva jasal sal-aħħar net. Għalija dal-lob tal-gruppi mhux qed ngħidlek mhumiex importanti, imma mhux dejjem faċli tkejjel kollox. Għax m'hemmx forsi dik il-pressjoni. Xorta trid tirbaħ hu importanti, imma mhix rebħa jew telfa għal kollox. Eżattament, ma jkollniex idea ċara. Eżatt. Ta' xi sarfu it-timijiet, pero l-Kroazja jidher li għandhom il-potenzjal. Ma konċ qed nistenna li jmorru da sektajt ta' seta' dinja iżda kon nistqar ħażduni. Jekk nagħtu ħarsa żejra lejn il-lop li fadal, l-lop li wieħed għandu jżommajna fuqhom għandna Ecuador kontra Senegal, dik ħad tkun konfront diretta minn ħajaddi fil-grupp A. Se jkollna ġewwa grupp B, ħajkollna Iran kontra l-Amerika, ħad tkun logħba interessanti wkoll min jgħaddi fit-tieni post. Awstralja Danimarka fil-grupp D. L-Arġentina wkoll se jilagħbu kontra il-Polonja. Minn hawnhekk nixtieq ninkludi xi ħaġa żgħira fuq il-Polonja. Vera ferħan għal Robert Lewandowski li fl-aħħar irnexxielu jiskorja gol fil-World Cup. Fit-tazza tad-dinja ferħan ħafna għalih. Minkejja il-gol kien ġej minn żball ħaqqu għax huwa attakkant tajjeb immens. Ġewwa gruppi ħajkollha logħba kruċjali għall-Ġermanja kontra Costa Rica, ma jistgħux ifallu għax inkella jagħmlu ġiex ta' tad-dinja fuq infila ma jgħaddux. U bħalma konna tinsemmu minn qabel ukoll għandna ġewwa grupp H l-Urugwaj kontra il-Ghana. Sfortunatament skadilna il-ħin. Kemm infakkarkom li minn hawn ftit ieħor dan il-video kun sa taġġu taraw fuq YouTube ta' Kamra Sportiva, nħeġġixkom tmorru tinkitbu hemmhekk. Għada Antonello jtina reazzjoni tiegħu tal-logħba Wales kontra Ingilterra.
interessanti wkoll nsemmu barra mit-tazza tad-dinja milux din is-sija ħarġina l-aħbar li ħajkun hemm xi tibdiliet fil-kamp ta' Juventus. Mark se jtina reazzjoni tiegħu fuq din il-kwistjoni daw il-jumejn li ġejjin. U minna ħatijaj l-appuntament li jmiss se jkun video recorded li ħajoħroġ f'xiħin is-sibt wara nofsinhar. Andrew, nirringrazzjak tal-li aċċettajt Ringrazzjakom tal-lejla. l-istadina u nsellem lit telespettaturi kollha.